Roberta Metsola Tedesco Trickas għadha kif ingħatat l-inkarigu ta' kelliem ewlenija tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet Barranin u Ewropej. Hija wkoll membru tal-Parlament Ewropew. Skont tarif ippubblikat fil-ġurnal L-Orizzont it-tnejn filgħodu Metsola Tedesco Trickas talbet lill-Parlament Malti jinnotifika bid-dati tal-laqgħat li jmiss tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin, dan għamlitu permezz ta' korrispondenza elettronika. Wara suġġeriet li dawn il-laqat ma jsirux fil-ġimgħa li qiegħed tkun barra l-pajjiż. Dan jista' jitqies bħala l-ewwel intopp wara l-mossa ta' Simon Busuttil li jintroduċi żewġ membri parlamentari Ewropej fix-shadow cabinet tiegħu. Il-ġimgħa li għaddiet is-Segretarju Parlamentari Ian Borch għamel preżentazzjoni dettaljata fil-Kumitat Parlamentari dwar it-tħejjiet ta' Malta l-Presidenza Ewropea fl-2017. Minkejja li l-għan tal-laqgħa kien li kulħadd ikun involut fit-tħejjiet tal-Presidenza, Metsola Tedesco Trickas baqgħet ma tfaċċax. B'reazzjoni għall-artiklu li ppubblika L-Orizzont dwar dan, id-Direttur tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet iġġustifika l-assenza billi għalhekk dwar Metsola Tedesco Trickas. Ma setax tkun f'żewġ postijiet.